Għattilhom illi jiena id-daħ nixtieq nagħtiha lill-persuni b'diżabilità għaliex jiena nixtieq naqsam ħajti dejjem mal-ifqar fost il-fqar. Propju ftit tal-jemilu, Dunanċ Sejkel, fundatur tal-Fondazzjoni Dar Nazzaret, kien ta' dawn il-kummenti sbieħ. Dawn kellhom ikunu minn tal-aħħar intervisti li ta' kif is-sibt wara nofsinhar tħabbret il-mewt tiegħu fl-età ta' 91 sena. Kien propju b'dawn il-kliem li qasam il-ħsibijiet tiegħu mal-pubbliku minn fuq is-sodda li kien rikoverat fiha. Hawnhekk għadda l-messaġġ tiegħu għal maratona ġbir ta' fondi bl-isem Bis-saħħa ta' kulħadd li se tiġi organizzata nhar il-Ħadd 8 ta' Settembru fuq l-istazzjonijiet kollha, inkluż fuq One. Minn barra s-saċerdot Dunanċ kien ukoll kittieb, opinjonista u filantropu. Jibqa' nfakkar bħala personaġġ li jagħmel differenza fil-ħajja ta' tant Maltin, direttament ma' persuni b'diżabilità u indirettament mal-familjari tagħhom u ma' tant oħrajn minn kull ambjent tal-ħajja fejn sansitra baqa' jmexxi stess djar fiż-Żejtun li fihom jgħixu dawk l-aktar vulnerabbli. Kellhom ħabba bla qis għal dawn il-persuni vulnerabbli. Jastunu qegħdin tgħinu lil dawn in-nies u qegħdin tgħinu mill-iktar li għandhom.